Il-familja ta' Nicolette Girshi fi stqarrija qalet illi nnotat dak li ħabbar il-gvern fejn mingħajr ebda konsultazzjoni magħha appunta inkjesta indipendenti li l-familja tal-vittma sejħitilha bħala waħda limitata biss għas-servizzi soċjali ta' violenza domestika fi kliem sempliċi till-inkjesta indipendenti mhux se tinvestiga jew tanalizza l-aġir tal-politiċi nuqqasijiet fil-liġi l-aġir tal-Kummissarju tal-Pulizija u anke l-awtoritajiet li suppost kellhom għajnejhom fuq l-Irlandiż li wettaq dan id-delitt. Fl-isqarrija, il-familja saħqet fuq it-talba oriġinali tagħha illi l-inkjesta indipendenti għandha tkun miftuħa fl-iskop tagħha biex jiġu stabbiliti ċ-ċirkustanzi kollha illi waslu għal-qtil ta' Nicolette Girshi u biex jiġi determinat jekk l-Istat wettaqx l-obbligi mistennija minnu biex jippreveni u jipproteġi il-ħajja tagħha. Finalment, il-familja qed tistenna li tkun konsultata u involuta fit-tfassil tat-terms of reference ta' dan il-bord illi ġie maħtur. Kien tard it-tlieta fil-għaxija meta l-Gvern wara ħafna reżistenza u wara pressjoni kbira mill-Partit Nazzjonalista ħabbar it-twaqqif ta' din l-inkjesta indipendenti inkjesta li ġiet appuntata wara illi il-gazzetta The Sunday Times of Malta żvelat messaġġ illi juri kif l-istess Nicolette Girshi xaqet tagħmel risk assessment iżda allegatament kien hemm professjonisti li konvinċewha li m'hemmx bżonn għaliex kienet irċevit biss insulti u mhux teddid għal ħajjita. Dwar dan kien hemm ċaħda mill-Fondazzjoni tas-Servizzi Soċjali l-FSWS. Fil-fatt, l-FSWS qed tibqa' tinsisti illi mxiet kif suppost għalkemm messaġġ mibgħut minn Girshi lil ħabiba tagħha jgħid illi hix taqgħet tagħmel risk assessment iżda il-professjonisti kkonvinċewha illi ma kienx hemm lok għalih. Il-messaġġ jgħid ukoll li setet terġa' tikkuntattjahom f'każ li tiġi fastidjata u f'dan il-każ isir ir-risk assessment. Intant, ix-Shadow Minister Paula Mifsud Bonnici kkundannat l-aġir tal-FSWS wara illi pubblikaw dokument firmat minn Nicolette Girshi fejn iddeskrivitu bħala ġir ċertament mhux professjonali illi jmur kontra kull forma ta' etika u bla rispett lejn il-vittma u qrabata. Ja saħqet illi huwa ċar illi l-awtoritajiet konċernati qed jippruvaw isibu kull skuża biex jiddefendu l-azzjonijiet jew aħjar in-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tagħhom. Aġir il-permezz tiegħu qed jippruvaw jitfgħu ħtija fuq Nicolette Girshi għax inqatlet.